Il-protezzjoni tal-korrotti spiċċat terri l-ogħla istituzzjonijiet f'pajjiżna. Hekk qal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija meta kien intervistat fuq Net FM fejn tkellem dwar l-aktar temi li direttament laqtu lill-poplu Malti matul l-aħħar jiem. Dwar is-sitwazzjoni riċenti xokkanti fil-korp tal-Pulizija li ħasdet lil Malta, Adrian Delija qal li din hija problema ta' kultura ta' dak li suppost qed iħares il-ħażin. Hemm fih innifsu ħażen fejn in-numru ta' pulizija qed jabbużaw minn offiżi biex jagħmlu offiżi għar. Jafx qed jiġi Robert Abela. Għandu kontroll. Jew Robert Abela issa verament inħakem minn forzi illi qed iqattaw tearing apart il-Partit Laburista u l-Gvern minn ġewwa. Il-kap tal-Oppożizzjoni staqsa għalfejn il-Prim Ministru Robert Abela aċċetta r-riżenja tal-Ministru Justin Caruana ħabbar raġel tagħha iżda mhux jagħmel xejn dwar Michael Farrugia li għadu Ministru sal-lum anke jekk taħt id-dekasseru tiegħu beda dan l-iskandlu fil-korp. Adrian Delija semma kif il-Gvern qed jipprova jpenġi stampa li mhux realtà u jidhirlu li l-aħjar mod biex isolvi problema serja u li jagħti ċekk ta' 15,000 euro. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista tkellem ukoll dwar is-sitwazzjoni tal-isptarijiet ta' Malta li hu bħala kap tal-Oppożizzjoni fetaħ kawża dwarha briski kbar kontra xganti barranin li ġew f'pajjiżna biex jisirqu lil Maltin li jagħmlu l-overtime veru biex jippruvaw illaħqu mal-ħajja. Miljuni ta' minn fluskom. Mhux minn tal-Gvern, mhux minn ta' Joe Muscat, mhux minn ta' Conrad Mizzi, mhux minn tal-Commissions, mhux minn tal-kontijiet fil-Panama. Fluskom! Il-Ministru Conrad Mizzi u sħabu għax hemm oħrajn li ħajkunu implikati fil-ġimgħat fix-xhur li ġejjin. Qabdu daw il-flus tagħkom. U għamlu sistema ta' kumpaniji ta' kontijiet mad-dinja kollha biex ħaduhomkom, biex ħatfuhomkom. U s-servizz tas-saħħa ma tjiebx u l-investiment li kellhom jagħmlu m'għamluhx. Adrian Delija stieden lil Robert Abela, Chris Fern, Joseph Muscat, Conrad Mizzi u Edward Cicluna biex jaffaċċjaw il-mistoqsijiet tiegħu dwar il-kuntratt tal-isptarijiet biex toħroġ il-verità u jingħataw lura lil Maltin l-isptarijiet u l-flus li nsterqu. Fost diversi suġġetti oħrajn, Adrian Delija pubblikament awgura lil Francis Zammi Demek għal-kariga ta' Segretarju Ġenerali Interim u qal li għandu enerġija li jieħu pjaċir jara u qed jieħu pjaċir jaħdem miegħu għaliex huwa persuna li għandu tranquillità li jisma' lil kulħadd u jwettaq.